Jiena Vanessa Tanti, l-irwol tiegħi huwa driver instructor fuq l-automatik. Jiena kont quality assurance ġo fabrika. Jiena kont il-tqajt mal-owner ma' Jonathan Pisani u kien ħajjarni u bħala inċentivi kont ġobni li tkun inti l-boss tiegħek innifsek u tista' tagħmel flexible hours u taħdem kif trid. Jiena ispirani missieri għax kien coach tal-ġudo, kien jgħallim in-nies u kien champion ta' Malta u kien kuraġġuż u lilna dejjem iħeġġiġna u joħodna l-gymnastics u l-ġudo u self-defense u nammiraħu u jiena nixtieq li t-tifel tiegħi nagħmlu l-istess. Jiena nħobb techno, pop, dawn riċenti u tad-disco u hekk. Joġobni. Iva toġobni għax huma organizzati, jagħmlu ħafna promotions, jagħmlu reklamar u kollox bil-appuntamenti u hekk kollox up to date. Jiena kont naħdem lil technician u fuq beauty. Jiena l-metodu huwa li tgħallimhom bil-kalma mhux tkun nervuż. U per eżempju, waqt li qed nagħlem l-ewwel inħobb nurihom bil-kitba u bit-tpinġija x'hawn min jippreferi tpinġija u min jippreferi jisma' u min preferi u ninvolvihom ħafna bidejhom għax inti biex titgħallem trid tagħmel inti il-ħaġa. Jiena għandi t-tifel u kburi ħafna bih għax twielet bravo ħafna. Ta' sena u 8 xhur kien diġa jikteb u jaqra da' t-tifel u baqa' bravo u jiġifieri nispera li jibqa' hekk. Il-ħut għax ħelti. Jiena joġobni Midnight Express sa' Vorja Antik għax sabiħ ħafna bħala storja u ħadem missier ġo fih ukoll fil-film u joġobni ħafna. Talent jinna f'impinġi u passatem per eżempju jinħobb inkanta u anka nisfen kont inħobb mhux issa iktar qabel meta kont iżgħar. Eħe jiena nħobb immur sports, nagħmel crossfit u kont nagħmel il-ġudo minn meta kelli 4 snin. L-iktar sfida meta jiġik xi student fil-bidu ma jkun jaf xej u sakemm jitgħallem u anke ġieli ssib min ikun naqas low learner u hekk issiba naqata sfida. Sakemm ġielu jitgħallem u ddaħallu ġo moħħu għax fit-triq ikun hemm ħafna signs u affarijiet titgħallmu. Jimmotivani l-aktar meta tkun għallimt xi student u jkun ġab il-liċenzja mbagħad tiltaqa' miegħu u jgħidlek imnalla kontinti li għallimtni u nħossni vera kontenta u. Eħe, Taljan, Ingliż, il-Malti ovvja, u kont nitkellem bil-Ġermaniż u bl-Arbi, imma issa nsejt ftit peress li ħafna ma mmur skola.